U propju għalhekk illum ġejt ta' barkat impjant fejn jitrattaw id-dranaġġ, ġifieri ħa naraw meta niflaxxjaw l-affarijiet fit-toilet fejn jispiċċaw u x'jiġri minnhom. Eħe, ejja, tlaqna. Elaine, kif int l-ewwel ħaġa? Tajba, grazzi. Isma', warajna hemm munzel sħiħ. Għax aħna għandna kurzita kbira biex naraw il-Maltin u l-Awġin ukoll x'nitfgħu fit-toilet li mhux suppost nitfgħu. U jisu dak il-munzel jimmarka xi ħaġa partikolari hu? Iva, fil-fatt. Kemm ilu jopera dan l-impjant, speċjalment rajna ħafna affarijiet kreattivi li jinstabu fid-drenaġġ sewwa. Flus ma tantx sibna l-kemm naħseb darba kien hemm 5 euro, jidirli, kien hemm 5 euro. Dik ħadna gosbija, volja ma nafx minn azzarda juża. Però naħseb il-nies forsi għadhom ma femux essaċ. Dak li jitfgħu fid-drenaġġ, x'implikazzjoni ħaj kollu? U allura forsi kull ħaġa li tiġi jitfgħuha fil-fatt. Jekk taraw anka dal-Munzellu, anka l-esperjenza tagħna, ġifieri tru kemm ilu jaħdem dal-impjant rajna minn kollox. Jiġifieri għamilna żmien anka annimali sħaħ kienu jintefgħu fid-drenaġġ konna nsibuhom hawnhekk aħna. Għax fil-fatt din hija l-ewwel parti tal-proċess fejn inneħħu l-materjali l-goffi. Allura kollox hawnhekk insibu l-ikbar. Però issib affarijiet oħra li huma iktar affarijiet li sibhom fid-djar bħal wipes. Per eżempju, u dawk jagħmlu ħsara kbira. Fil-fatt ta' wipes li jekk taqra ikun hemm miktub li huma biodegradabbli. Però dawk xorta mhumiex tajbin għat-terminu ta' drenaġġ. In the long term fejn jidħol l-ambjent huma biodegradabbli, però għalina fis-sistema tagħna sakemm jaslu hawn ma jilqux jiġu degradati bl-ebda mod. Allura dawk jikkawżaw ħafna satt u ħafna problemi. U mhux għalina biss, jiġri anke n-nies ridu joqogħdu attenti għaliex wipes ġo drenaġġ jafu isoddulhom is-sistema tad-dar tagħhom ukoll. Jiġifieri joqogħdu attenti x'titfgħu anke minħabba ħsarat li jista' jkollkom fis-sistemi tad-djar tagħkom. Allura biex nissimplifikaw ftit aħna nħobbu ngħidu illi fid-drenaġġ għandu jmur biss pee, poo and paper. Sewwa tliet P's biss. L-affarijiet l-oħra kollha jekk huma xar. Jekk huwa inti twaqa' ħafna taħseb le man-nisa speċjalment. Ana dak il-vizzju misħut nibraxxjaw xarna naqbdu x-xar u nitfa' fit-toilet dik hija l-agħar ħaġa wkoll għax dak imbagħad jingħaqad ma' affarijiet oħra. Jiġu affarijiet ikbar jsoddu kull hemm. Allura jinnaf jekk huwa xar, jekk huma wipes, jekk huma sanitary towels, jekk huma nappies nispera li ħadd ma jazzarda ruħu flaxja ġo toilet. Imma ġifieri kull ħaġa li mhijiex l-affarijiet naturali tal-bniedem u toilet paper li huwa magħmul apposta huwa ħsarat kbar. Il, mbagħad la darba dranaġġ kollu tagħna jasal hawnhekk. L-impjant x'jagħmel minnu, x'tipproduċu? Le mbagħad dak huwa s-sabiħ ta' dan il-proċess li inti minn drenaġġ dan jissaffa. Ġifieri hemm proċessi differenti biex jissaffa. L-ewwel nett jiġi hawnhekk fejn inneħħulu l-parti l-goffa kif bdejna ngħidu l-materjali solidi l-kbar. Mbagħad jgħaddi fi screens oħrajn illi minn hemmhekk jitneħħu affarijiet irqaq li jkunu għaddew minn hawn. Però xorta għandna bżonn inneħħuhom għalfini ta' proċessu apparat. Mbagħad inneħħu wkoll ir-ramel, inneħħulu ċertu xaħmijiet li jinstabu fih ukoll. Mbagħad jgħaddi għall-proċess ieħor fejn nisseparaw is-solidi mil-likwidi. Jiena dranaġġ inħobb inqablu ma' immaġina għandek beaker mimli ħamrija bl-ilma sewwa u meta tħaltu dan jiġi kollox isum dardar. Mbagħad ħallih joqgħod fuq mejda għandek il-ħamrija tinżel fil-qiegħ wara ċertu żmien u l-ilma nadif u ċar jibqa' fil-wiċċ. U aħna nużaw dak il-kunċett hawnhekk biex nisseparaw is-solidi minn mal-likwidu. Però ovvjament minħabba m'għandniex il-ħin kollu tad-dinja u m'għandniex l-ispazju kollu inkunu rridu ngħinuh dak il-proċess, allura nżidu ċertu kimiċi, eċċetra. Però finalment dak li jiġri li l-ilma ċar jibqa' fil-wiċċ u fil-qiegħ nipproduċu dan is-solidi maqudin isfel. Mbagħad l-ilma nittrattawh għalih fejn mbagħad għandna proċess ta' mikrobiologiku bażikament biex jitfisser dan f'l-ilma stess ikun hemm ċertu batteri
jeżistu hemmhekk dawn ma nitfa'homx aħna. Aħna ġast intuhom l-affarijiet li għandhom bżonn biex jaħdmu. Jiġifieri hemm sett ta' batteri jkollhom bżonn l-ikel li qiegħed id-drenaġġ stess fih innifsu u ossiġnu biex jaħdem. U batteri oħra għandhom bżonn l-ikel u joqogħdu rileks mingħajr ossiġnu aħna nagħmluhom hekk. U f'dan il-proċess huma jkunu jistgħu jkissru ċertu kimiċi li jinsabu fid-drenaġġ li aħna rridu neħilsu minnhom. U jkissruhom b'mod naturali dan il-mod mikrobioloġiku jiġifieri. U fil-fatt inkunu qed inneħħu nitrati u nipproduċu gass li seħ nitroġenu li huwa jsibu fl-arja b'mod naturali wkoll, fl-arja li nieħdu nifs fiha aħna. U mbagħad wara li jsir hekk dak l-ilma parti minnu terġa' qed inkomplu nittrattawha iktar biex niproduċu ilma tajjeb għall-agrikoltura. Ġifieri ara xi ġmiel minn drenaġġ. Xi ġmiel fis-sens. Għaliex huwa magħmul sa ċertu standard, jiġifieri li jistgħu jużaw il-bdiewa, jużaw għall-agrikoltura u dawn huwa kollu grazzi għall-impjanti u l-proċessi bħal dawn. Mbagħad barra minn hekk is-solidu li nkunu sseparajna fil-bidu dak nittrattawh ukoll aħna. U nittrattawh sistema jgħidula digestjoni anaerobika, issek issajru inti dal-solidu ma żidlux ingredjenti, ta' ġifieri imma issaħnu ikollu ċertu batteri fih ukoll li jkomplu jkissruh dal-materjal u bħala riżultat jiġi ġenerat gass. Mbagħad aħna dan il-gass nużawh biex niproduċu l-elettriku. Fil-fatt niproduċu l-enerġija li nużawha hawnhekk stess fl-impjant, jiġifieri għandek qisu 35% presso poco tal-enerġija li nikkonsmaw nużawha minn din l-enerġija li tiġi ġġenerata permezz tal-drenaġġ stess.